l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Iċ-ċentru għall-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità fil-Mosta laqa lura numru ta' anzjani fiħdanu wara li fl-aħħar ġimgħat sarulu xogħlijiet estensivi ta' rinnovar. Dan iċ-ċentru li jintuża għal dawn l-aħħar 20 sena għadda minn tisbieħ li twettaq mill-ħaddiema li jagħtu s-servizz tal-handyman fid-dar. Fost ix-xogħlijiet li saru, il-binja ġiet tal-ġurnata għal bżonnijiet tal-ħajja tal-lum u b'aktar aċċessibilità għall-anzjani. Dan saħħu l-uffiċjal eżekuttiv għall-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità Dr. Renzo De Gabriele li ma' One News qal li rinnovar laħaq is-somma ta' 56,000 euro u kif dan it-tieni xorta t-tip tiegħu fl-aħħar ftit xhur. Għandna 30 ċentru u dan it-tieni wieħed fl-aħħar ftit xhur, ftit xhur ilu irrenovajna dak tal-Ħamrun u issa qegħdin nirrovaw dan tal-Mosta u qed immorru minn ċentru għal ieħor. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Melkin Pola Ġużgalja, faħħar ix-xogħol li sar fih dan iċ-ċentru. Minkejja dan, tenna li kull rinnovar issa jridu jkunu l-anzjani li jagħtuh il-ħajja. Dan iċ-ċentru hu wieħed minn 30 f'Malta fejn il-koll jilqgħu mal-2400 anzjan u anzjana. Ġużgalja sostna li l-iskop ta' dawn iċ-ċentri u li l-anzjani jiltaqgħu u jgħidu kelma ma' xulxin, anke biex titnaqqas is-solitudni fosthom waqt li jieħdu xi ħaġa tax-xorb u l-ikel u jgħaddu l-ħin. Is-Segretarju Parlamentari enfasizza li s-suċċess tax-xogħlijiet li qed jsiru f'dan is-settur u frott ta' ħidma u investiment bil-aqal minn Gvern Laburista favur il-komunitajiet tagħna. Dak huwa lan tagħna, ovvjament sintendi fejn ħajkollu bżonn anzjani li ħajkollhom bżonn kura aktar fit-tul, ovvjament dejjem inkunu qegħdin naraw nieħdu ħsieb li jkollna ċentri jew komplessi bħal manna l-Isper San Vincenz li jkunu qegħdin joffru l-aqwa kura possibbli u dak żgur ma jista' jannegaħħad u fl-istess waqt ukoll qed nagħmlu rinnovament hemmhekk ukoll, ġifieri hemmhekk qed isir rinnovar il-ġimgħa l-oħra stess ħabbart investiment ta' 1.6 miljun euro fuq żewġ swali St. Francis Ward. One News ħaw koll l-opportunità li jitkellem ma' wħud mill-anzjani li kienu qegħdin preżenti fiċ-ċentru. Il-koll faħru x-xogħol li sar u qalu li dan il-post u ferm importanti f'ħajjithom. Nirringrazzja l-istaff kollu għax jieħdu ħsiebna ħafna. Jiena hawnhekk kuntenta ħafna, nagħmel xi xogħol hawnhekk għalihom u dana anki kont jkun hemm xi helper nieqsa u nidħol fil-kċina. Jogħġobna ħafna, ġie sabiħ ħafna, ġifieri jiena niftakru antik, kont naħdem fih, kien antik, imissa vera post sabiħ.